Kull sena, il-professjonisti u volontira fiħdan Hospice Malta jgħinu mill-aspett mediku u psikoloġiku lil madwar 1200 familja. Familji li jkunu qed jikkumbattu mart bħal kanċer, ALS u mart serju ieħor li jaffettwa l-pulmun, il-qalb, il-kliewi u l-fwiet. Dawn jagħmlu parti mill-faxxa ta' nies vulnerabbli u ħafna minnhom spiċċaw weħidhom fil-pandemija tal-COVID-19. Anna Frendo li tuħsib is-servizzi ta' kura spjegat kif Hospice Malta adattat għad ċirkostanzi straordinarji li ninsabu fihom permezz tal-użu ta' teknoloġija u telefonati kontinwi mal-pazjenti biex jieħdu ħsieb mhux biss l-aspett mediku imma wkoll dak psikoloġiku. Il-maġġoranza tal-każi qed niftakar każ partikolari riċenti fej persuna li kienet għadha żgħira żammew għad-dar biex anke mietet id-dar u ma ħadux l-isptar, jiġuhom ħsibiet isma' jien qed nagħmel kollox possibbli permezz ta' dik it-telefonata. Aħna nistgħu nserħulhom moħħhom li inti qed tagħmel kollox possibbli. Anna spjegat li l-proċess ta' meta persuna titlef lil xi ħadd għażiż għaliha qed ikun aktar jibes fi żmien li ninsabu fih minħabba li ma jistgħux joqogħdu magħhom l-isptar u ma jistax isir il-funeral b'tislima li tixraq. Il-funeral kif nafuh aħna m'għadux jista' jsir bħalissa, allura tkun weġġ oħra li forsi fil-ħajja ta' kuljum qas ħadd kien joqgħod jaħsibha ma meta joħdu ilek dik issir weġġa kbira. Hawnhekk ukoll Hospice Malta qed tagħti sema mhux biss bl-għajnuna tal-ħaddiema soċjali u l-psikologi imma wkoll mill-aspett reliġjuż. Iċ-ċaplin tagħna xorta jrid jagħmel il-qudies tiegħu kuljum, allura qed iwedhom u qed jagħmilha li joffriha għal bżonnijiet ta' dak li jkunu di qed tgħinhom ħafna.